l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Finqas minn 3 xhur l-Enemalta żiedet 38 km ta' cables ġodda taħt l-art mas-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku tal-pajjiż bħala parti mill-akbar investiment tax-xorta tiegħu fl-infrastruttura nazzjonali kif imwiegħed mill-Prim Ministru Robert Abela. Din l-aħbar ingħatat mill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli waqt li ltaqet maħut mill-ħaddiema tal-kumpanija li bħalissa qed jaħdmu fuq proġett simili fil-Mosta. Il-Ministru Dalli spjegat li x-xogħol ta' tqiegħed ta' cables ġodda għaddej f'diversi lokalitajiet fosthom f'Taqali f'Ħalfar, Ħalaxa, il-Gudja, il-Karkara, Ħalluqa, il-Mosta, l-Imtarfa, ix-Xlendi, in-Nadur, in-Naxxar, ir-Rabat Malta, ix-Xajra, Ħażabbar u ż-Żuriq. Aktar kmieni din is-sena tlestow ukoll xogħlijiet simili f'Kirkop, Bormla u l-Fgura. Il-Ministru għall-Enerġija sostniet li dawn ix-xogħlijiet qed isiru b'kollaborazzjoni bejn 3 entitajiet li huma l-Enemalta stess, Infrastructure Malta u Transport Malta. F'dawn ix-xogħlijiet qed jitqiegħdu aktar minn 70 km ta' cables ġodda ta' 11 il-kilovolt biex tiżdied ir-reżiljenza u l-flessibilità tas-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku. Fil-fatt il-pjan tagħna huwa li ikollna 70 km ta' cables madwar il-pajjiż biex insaħħu is-sistema tad-distribuzzjoni u naraw li jkollna sistema aktar rinforzata. Fil-fatt dak ix-xogħol għaddej u għaddej b'ritmu maġġel ħafna. Iċ-Chairperson Eżekuttiv tal-Enemalta, Ryan Fafa, spjega li l-kumpanija mhux biss qed tagħmel dan ix-xogħol. Flimkien ma' dan ix-xogħol lestejna wkoll madwar 10 substations ġdida. Kif ukoll upgradejna 9 substations fejn żidna l-upgrading ta' transformers. Flimkien ma' dawn il-substations installajna wkoll madwar 23 feeders li dawn qed joħorġu minn substations sabiex inkunu nistgħu insaħħu iktar l-infrastruttura tal-elettriku ġewwa pajjiżna. Il-Ministru Dalli kienet akkumpanjata mis-Sindku tal-Mosta Chris Grech.